Konti jitorħos arja aktar nadifa. Dan huwa l-pjan li kien ippreżentat mill-Partit Laburista għall-qasam tal-enerġija. Bil-pjan tal-enerġija preżentat mill-Partit Laburista l-kontijiet tad-dawl tal-familji u n-negozju u l-industrija si jorħsu b'medja ta' 25% waqt il-kontijiet tal-ilma si jorħsu b'5%. 27,000 familja li jinsabu fil-faxex ta' taħt u li jikkonsmaw lanqas se jgawdu minn roħs ta' 35% fil-kontijiet tad-dawl. Aktar minn 100,000 familja se jgawdu minn roħs medju ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl. It-raħis fil-kontijiet tal-familji jibda minn Marzu 2014 u sena wara f'Marzu 2015 jidħol fis-seħħ ir-roħs fil-kontijiet għan-negozji u l-industrija. Il-Partit Laburista jagħmilha ċara li minn Marzu li ġej sa Marzu 2014 jiġifieri meta jorħsu l-kontijiet tal-familji, il-kontijiet tad-dawl u l-ilma mhumiex siegħu. It-raħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma għall-familji u l-negozji ser ikun possibbli għaliex gvern ġdid se jinvesti mal-privat f'teknoloġija ġdida li taħdem bil-gass u li tiġġenera l-enerġija b'mod orħos u aktar nadif. Fil-pjan tiegħu il-Partit Laburista jgħid li se jinbena unit ġdid f'Dellimara li jaħdem bil-gass b'sistema li hija ippruvata f'pajjiżi oħra. Ikun il-privat li joħroġ il-kapital kollu għal dan il-proġett u bekk lena Malta ma titħolx f'aktar dejn. Fl-istess ħin l-impjant tal-BWSC jinqalleb għall-gass u jitħaddem l-interconnector. Bil-pjan tal-Partit Laburista tinqalaq il-Power Station tal-Marsa u b'mod antiċipat tinqalaq il-Power Station l-antika ta' Dellimara. L-ispiża għal kull unit tad-dawl għal lena Malta si jonqos minn 18 ċentesmu għal 10 ċentesmi. Dan se jwassal biex ta' kull sena mill-ġenerazzjoni tal-elettriku lena Malta tiffranka 187 miljun euro. 77 miljun euro se jmorru għand il-konsumaturi u n-negozju u l-industrija bħala roħs fil-kontijiet, waqt li 110 miljun euro l-oħra se jmorru biex tissaħħaħ il-pożizzjoni finanzjarja tal-lena Malta u għall-investiment u inċentivi għal proġetti minn sorsi ta' enerġija nadifa. F'lebda ħin huwa se jkun hemm xi privatizzazzjoni tal-lena Malta u l-impjiegi tal-ħaddiema ta' din il-korporazzjoni se jkunu salvagwardjati. L-lena Malta se tibqa' responsabbli għad-distribuzzjoni u l-beħ tad-dawl il-konsumaturi. Bil-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista mhux se jkun hemm żieda fit-taxxi għaliex biex itwettaq dan il-pjan se jkun hemm l-involviment tas-settur tal-privat b'sistema ta' public private partnership. Mill-investiment propost li se jiġi jiswa 376 miljun euro, 308 miljun euro se jkunu spiża tal-privat, fil-waqt li 68 miljun euro l-oħra se jinħarġu mill-lena Malta biex l-impjant tal-BWSC jaqleb għall-gass. Il-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista apparti jraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma jigarantixxi prezz fiss għal 10 snin biex b'dan il-mod il-familji u n-negozji ikunu jistgħu jippjanaw. Jekk f'Marzu li ġej gvern ġdid jingħata l-fiduċja, f'April ta' din is-sena tinħareġ sejħa l-interessi għal bini ta' unit ġdid f'Dellimara li jaħdem bil-gass b'sistema li hija ippruvata f'pajjiżi oħra.